Fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-investimenti tal-Gvern fis-Sigurtà Soċjali żdied bi 88 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wrew kif l-investiment bejn Jannar u Ġunju li għaddew kien ta' kważi 950 miljun euro biex intlaq rekord ġdid. Dan meta fl-istess perjodu s-sena l-oħra tali investiment laħaq inqas minn 860 miljun euro. Stqarrija mill-Ministeru għall-Politika Soċjali spjegat li dan hu l-akbar ammont li qatt ġie reġistrat f'dan il-perjodu tas-sena, jiġifieri fl-ewwel nofs tas-sena bl-akbar żidiet irreġistrati fil-pensjonijiet u l-benefiċċji immirati lejn il-familji u l-anzjani. Minn barra iż-żieda netta ta' madwar 2200 pensjonant kontributorju ġdid li b'kollox issa jammontaw għal aktar minn 100,000, il-kawża ewlenija ta' dan it-tkabbir qawwi kienet l-implementazzjoni tal-maġġoranza l-miżuri soċjali mill-baġit għal din is-sena. Kollox l-investiment f'pensjonijiet kontributorji u mhux kontributorji flimkien mal-bonus laħħaq kważi 730 miljun euro, żieda ta' aktar minn 62 miljun euro fuq l-istess perjodu s-sena l-oħra. Minn barra hekk tħallsu 11 miljun euro l madwar 13,400 persuna l-aktar nisa li mhumiex intitolati għal pensjoni minħabba nuqqas ta' kontribuzzjonijiet. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon sostna li dawn il-miżuri tejbu b'mod sinifikanti id-dħul tal-pensjonanti. Minn barra żieda ta' 10 euro fil-ġimgħa saru wkoll aġġustamenti fil-pensjonijiet ta' dawk imwielda qabel l-1962 u tar-Romol. Dan minn barra li sar titjib fil-bonus tal-għoli tal-ħajja li wkoll jitħallas separatament mal-pensjoni biex neħħiet id-diskrepanza fir-rati skont is-sena meta bdiet titħallas il-pensjoni. Il-Ministru semma wkoll it-titjib fil-pensjonijiet ta' persuni miż-żewġin li kienu jirċievu pensjoni mnaqsa minħabba il-pensjonijiet tal-konjugi. Din id-differenza tneħħiet u bekk dawn jirċievu pensjoni ola. Il-ħlasijiet lil familji bit-tfal, anzjani u persuni bidħul baxx jew medju żdiedu b'21 miljun euro għal ammont totali ta' aktar minn 127 miljun euro. Dan kien riżultat ta' titjib fir-rata Children's Allowance tal-bonus għat-twelid u l-adozzjoni, l-in-work benefit, l-allowance supplementari kif ukoll lotja għall-anzjani. Kontribut ieħor kien il-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja lill-aktar minn 100,000 familja. Fl-aħħar il-Ministru Falzon esprima wkoll is-sodisfazzjon li waqt li kien hemm dawn iż-żidiet fl-ewwel nofs tas-sena ukoll kompli tonqos id-dipendenza fuq l-għajnuna soċjali kemm fl-att ta' benefiċjarji kif ukoll fil-ħolqa.